Meta tgħiduli. Jiena kull ma rrid ngħid żewġ kelmiet din għat-tieni laqgħa bħalhom ħajkonna erba' oħra matul din is-sena, ġifieri wara l-laqgħa ġenerali annwali li ġejja daqsxejn oħra ħajkonna erba' laqgħat oħra. Jiena ħeġġixkom tidħlu membri, laqgħa għandha bżonnkom, jiġifieri nħeġġixkom ħafna. Okay? U jekk tistgħu tattendu għall-laqgħa ġenerali annwali li ħassir Lloyd fakkarni fid-29 23. Okay? Is-sibt, eżatt. Is-sibt. 23. Tagħmlu ħafna ġid. L-aħħar ħaġa il-laqgħa qed tiġi rrekordjata. Okay? Ħalli mbagħad intallawha fuq il-Facebook page tal-għaqda. Fidejk, Olvin. Tajjeb, nirringrazzjakom. Se nitkellmu fuq l-għajn u l-akka. Il-Malti kellu ħafna iktar konsonanti li tilifhom. Imma nitkellmu fuq l-għajn u l-akka biss, għax l-għajn u l-akka biss ninsibuhom miktubin u l-istudenti ġieli jsaqsuna fuqhom. Jekk jidu ma segwux il-preżentazzjoni, tweġiba hija l-għajn u l-akka sabu posthom fl-alfabet Malti għax meta Nino Cremona u Dunkarm waslu għall-alfabet kien hemm min il-sinhom u sabuhom utli biex jibżgħu għall-erq li huwa magħmul minn 3 kultant minn 4. U matul din il-preżentazzjoni ħanaraw bosta dokumenti minn ġieli attenda l-lezzjonijiet tiegħi naħseb li mhux se jarhom repetuti għax fittiex li ninkludi dokumenti ġodda għax kull ma jmur kulħadd isib qiegħed. L-ewwel slide, dak ir-raġel hemmhekk min hu? Dak huwa predikatur, karikatura ta' predikatur. Tas-seklu 19, il-bidu tas-seklu 19 ma li waslu l-Ingliżi. L-Ingliżi fil-maġġoranza kbira tagħhom protestanti kienu jqisu lil Maltin superstizzjużi, popish, fanatiċi, stupdi. U allura il-predikatur illi ipinġu għall-London Evening News jispiċċa karikatura. Fil-verità, għalina huma importanti dawn il-pitturi għaliex iqisu l-prieti bħala ġeneru ieħor tal-letteratura. Li pereżempju fl-Università, Stefano Zammit mid-Dipartiment tat-Taljani għall-Engineering College għamel teżi ta' dottorat fuq il-prietki bħala letteratura. Prietki li se niltaqgħu magħhom illum ukoll. Mela. Fl-ewwel kwadru għandna lil Gian Anton Vassallo. Skont Arnold Cassola fid-domanda li kien għamel xi 20 sen ilu għal naħseb jagħmilha ta' kien l-ewwel poeta romantiku kbir Malti. Poeta romantiku tista' tossi l-Malti aktar minn hekk poeta romantiku kbir u kien l-ewwel wieħed. Safrattant, Gian Anton Vassallo kien hemm ħsejjes li ma jogħġbuhx. U iċċensurhom. Bil-maqlub, permettuni waħda biss, bil-maqlub ta' dan ir-raġel illi mar-razzett kiteb jali għax jisbaħ dak ma ċensura l-ebda ħoss. Dak qed jirrifletti il-ħsejjes li jlissen. Il-għajn ma jlissinix jali għax jisbaħ. Bħalma ma kienx iżid dak l-isqof illi waħħal din l-irħama indulġenza ta' 100 ġurnata lil min devotament mhux jgħid Ave Marija, ġifieri Marija, imma jgħid. Għax l-antiki ma kienux jgħidu jgħid, imma bħalma kienu jgħidu isib, iħit, itir, ifiq, kienu jgħidu jgħid. U kitibha mela mhux iżjed ħoss imma irrifletta eżattament dak li kien qed jgħid. Gian Anton jiċċensura araw ftit fl-ewwel ktieb tal-iskola
tal-primarja l-ewwel ktieb fl-1853 jistqarr illi hu l-ewwel poeta romantiku kbir Malti jiċċensura ħsejjes gutturali nifhmu bihom il-ħ, il-q, il-qajn, ir-rajn, għax il-Malti kienu jagħmluh aħrax. Kien professur tat-Taljan u dak iż-żmien kienu jaħsbuha mod ieħor. Ħanibdew fuq l-għajn u l-akka fid-dokumenti. Kultant tiskanta kif issib xhieda tagħhom. Permezz tar-rima jiġik poeta qadim, buon amico, poeta Malti, missieru Taljan, għalhekk il-kunjom ftit stramp, kien il-poeta tal-palazz, il-poeta tal-Gran Mastru Cottoner. Li f'din il-poeżija jirrima beraq ma' weraq. Għandek rima magħluqa għaliex beraq ma' weraq jaħtu flimkien, imma l-ewwel vers jagħlaq mal-aħħar wieħed. Kieku llum ngħidu żar, il-mażar u siket il-baħar. Imma kien jgħid mejju ġie bil-wartu żaħar qed isemma l-akka għadda l-bart ix-xita u l-beraq tat-titlar binwaru l-weraq ħeda r-riħ siket il-baħar u żaħar ma' baħar għandna xhieda sabiħa illi l-akka kienet ippronunzjata. Kultant din ix-xhieda tal-pronunzja tal-akka narawha fil-ftit kotba li fihom il-Malti li ħarġu fi żmien il-kavallieri. Pereżempju, De Soldanis joħroġlok il-grammatika fl-1750 fi żmien l-orni ħariġa Ruma għax dak iż-żmien Malta ma kenniex stamperija u jagħti x-xhur. Meta jiġi għal Settembru jagħti xahar is-Salib. Ma kinux jgħidu, il-Malti ma kinux jgħidu Settembru. Il-festa fl-14 ta' Settembru kienet Santu Kruċ u Malta kollha kienu jiċċelebrawha. U dawn kienu x-xhur ta' De Soldanis, Jannar, Frar, Marzu, April, Mejju, Ġinju. Lulju ma jeżistix, Ġinjett, Awwissu, mhux xahar is-Salib imma xahar is-Salib għalhekk qed jikteb l-akka xahar is-Salib. Ktuber għax De Soldanis ma kienx jgħid il-qiegħda qattus, kien jitkellem bil-qiegħda x-xewkija u mbagħad tkompli fuq paġna oħra Imber Ċimber. X'taħsbu li huma Imber Ċimber? Novembru, Diċembru. Xhieda oħra fuq l-akka u anke fuq l-għajn insibuha f'posti li normalment ma nistennewx li nsibu dawn il-konsonanti storiċi, imma nistennew li nisimgħu pastazati, ereżiji da. L-Inkwiżitur. Mela għandek wieħed minn Għawdex li qed jidher jekk. Jaħraq ruħ isemmi l-qaddis li mhux fuq qaddisi ma kinux aħwadaw. Dan qed jippronunzja l-akka li hu qaddisi, li huwa qaddisi. Mela x'kien jismu dan il-midaj? Kien jismu Ċikku. Ċikku għal Franġisku l-antiki meta kienu jisemmu dejjem kienu jisemmu għan-nanniet ħafna drabi tinqabeż ġenerazzjoni. Imma n-nanniet ma kienx ikun jisimhom Olvin li jismu hekk Olvin and the Chipmunks, kien ikun jisimhom hekk għall-qaddisin. Melek jgħidlek qaddisi San Franġisk, dan jismu Franġisku, Fikku, Ċikku, għejdu li trid. U meta aħna nidgħu bil-ħaq, qegħdin ngħidu li jaħraq tal-antiki ġifieri passiva, jalla jinħaraq. May he be burnt, kieku, bl-Ingliż, jaħraq ruħ San Franġisk li hu qaddisi mela għandek il-preżenza tal-akka u isma' tkomplija tad-dawa li ma jisparax sajjetta għalija u tixrobni. Sabiħa kif inhi bil-kulur kollu tagħha insew il-morali li qed jidaj. Imma li għandek jispara, verb Taljan, verb misellef, jispara.
sajjetta għalija, kien moħra mit-Taljan, sajjetta. Imbagħad biex taxxa issiba tradotta bit-Taljan b'xorti tajba għaliex il-Papa għaliex l-Inkwiżitur li ġie lil Papa bħal Kiġi kien ikun Taljan u jrid jifhem id-dawwa bil-Malti. Allura ssib mala vjaġġa l-anima di San Francesco che lo Mio Santo che non scoppia una saetta e mi sorbisce. U allura jekk kelma bil-Malti bħal tixrobni ma nkunx naf xi tfisser, għandi l-kelma tradotta bit-Taljan li se tiċċarali it-tifsira. Araw dan id-dokument, għandkom kaxxa ħamra li juri il-kelma li ħanitfgħu l-attenzjoni fuqha fejn tinsab. Kien hemm wieħed mill-Birgu jismu Gianni, kien ibih il-ħaxix fruttaro li għal dawa. U x'kienet id-dawa? Santo Menowl, 1628. Menowl jiġifieri xitan. Nal tfisser ukoll seħta. Mela, ix-xitan imqaddes qed jgħidlu allura hija dawwa. Fil-fatt għadna sal-lum ngħidu aħna x'il-mniel trid, xi xjaten trid. U biex xjaten għax tinstema kera ħafna insomma, tinstema kera. Irradbuha ftit bl-eufemizmi hux x'il-mniefaħ flok x'il-mniel, xi xjafek flok xi xjaten, imma hemmhekk għadna. Minn hemmhekk għandna l-għajn preżenti il-snua l-Maltin qegħdin jiktbuha bħala H. Qed ngħidha bl-Ingliż apposta mhux H għax H għalina tfisser ħoss partikolari, jien interessani d-disinn tal-ittra hawnhekk H. Sewa li tirrappreżenta l-għajn. Quddiem l-Inkwiżitur niltaqgħu mhux ma' da biss imma anke ma' ereżiji. Il-Madonna ħanida bit-Taljan. Che vale in Italjano qed naqra qisu taħt il-kaxex il-ħomor. L-ewwel linja taħt il-kaxxa l-ħamra. Che vale in Italiano la Madonna non ha fatto da put finché ha fatto il di lei figlio u bil-Malti tiġi fejn hemm l-aħbar. Fejn hemm l-aħmar. Il-Madonna ma aħbiċ kellu problema kif ħajuri l-ħeda nħallija barra. Il-Madonna ma aħbiċ sa ma dik mhux ħamlet il-binħa, dik sa ma għamlet tibda bil-għajn. U qed jikteb H, imma l-interessanti qed jikteb H għax hu qed jisma' ħoss. Il-sama l-Madonna għamlet il-binħa għandek is-suffiss HA. Qed jikteb HA mhux għax għamel korsa ta' provi, mhux għax għandu bijed fil-Malti, qed jikteb HA għax hu qed jisma' binħa. Din hija kidba fonetika. Fil-fatt din il-kidba tista' ma tkunx konsistenti, tista' ma tkunx miktuba skont ir-regoli tal-lum, laqas għandna fejn nistennew għax hija kitba ta' 300 sena ilu dawn ma setgħux jantiċipaw ir-regoli tal-lum kif kienu se jkunu. Imma għandha l-mertu kbir din il-kitba li hija fonetika u allura sserħilna rasna fuq il-pronunzja ta' ċerti ħsejjes. Dan Floki New Year, ara, Floki New Year beda jidaj. Kien gwardjan il-ħabs, issibuha ġiex versi fuq il-kaxxa l-ħamra, quale mentre per ordine del giudice entrava nelle carceri criminali, si diede a proferire beda jidaj una delle seguenti preposizioni u beda jidaj daw li ġejjin. U x'beda jidaj? U meta Gozzo arawa taħt net. Gozzo għawdex 31 ta' Diċembru 1791.
Kif beda jidaj? Jaħraq il-ħaq tal-lum min ħamel le, jaħraq min għamel is-sagrament. O preżente jaħraq min ħalaq is-sagrament li ġamel l-istess ħaġa. Ok. Mela. Naħseb illi m'għandniex dubju issa li ħsejjes ta' l-għajnu l-akka kienu ta' bilħaq imlisna minn Maltin għax insibuhom f'bosta dokumenti. Dan huwa biss kampjun ta' dokumenti għaliex għandna mijiet ta' dokumenti oħra bil-Malti li l-istudenti tagħna fl-università qegħdin jiġbruhom. Forsi wkoll xi wħud minnkom. Fostkom qed nara lil Nadine Said. Nadine Said ħadmet fuq Vanġelu qadim ħafna minn Għawdex. Sewwa tal-1800 ejlin timbat Nadine, 1826-27 ma konniex nafu bieħu traskrivitu kollu u hemm ħafna tarif interessanti. Mela, issa ġejjin ħanitilqu mill-Inkwiżitura ħaniġu għal-letteratura. Il-Arċilla min ma semax bil-Arċilla. Issa kull sena reġa' qajjima d-Dipartiment tal-Malti hija farsa popolari għal żmien il-Karnival. Il-Karnival kien qisu safety valve tan-nies li kienu jkunu mejtin bil-ġuħ is-sena kollha, barra li huma mejtin bil-ġuħ fi żmien il-Kavallieri jispiċċaw jridu jsumu fir-Randan u ma qegħdin nottu jiġu 16. Allura qabel ma jibda r-Randan jagħmlu il-Karnival u jinfexxu dawk it-tliet ijiem jagħmlu minn kollox fosthom farsa popolari aktar x'ħamalla. Meta ġew l-Ingliżi, il-Professor William Zammit għadu kemm xandar dokument li juri li meta ġew l-Ingliżi il-Arċilla ippruvaw jiċċensurawha legalment billi għaddew bandu liġi. Imma hawnhekk qegħdin fi żmien l-ordni għandna l-dal-qassis minn Bormla Don Felice De Marco li jikteb hekk. Din hi opra verament sabiħa. In-notar ħajibda jwaqqa' żufjet lill-arusa. Lill-arusa qatt ma kienu waqgħu żufjet tax-xraġel, lill-arusa iva. Kienet kultura tal-epoka, isimgħuha. Aħna interessana l-għajn u l-akka naturalment u anki l-metafora sewwa għax din hija letteratura. Il-figura tal-mara ħad tiġi groteska hawnhekk, kiteb studju sabiħ ħafna fuq dan il-grotesk Emanuel Mifsud u pubblikah fir-rivista Il-Malti ta' l-Akkademja. Studju ieħor fuq l-Arċilla, fuq din l-Arċilla huwa tal-Professur Bernard Mikallef. Isimgħuha. U ħalqa nitfa' kbir din l-arusa u geddumha il-geddum tagħha mela jippronunzja l-akka u geddumha bħal tal-ħanżir. Bestjali bħala metafora. Imniħirħa, arġajna blakka, imniħirħa daks jisu bħal meta aħna bl-Ingliż niktbu extra. U veru, jew ex-president, jew diksan. Mela kien jitkellem bil-keta Bormla. Imniħirħa daks l-imdina. Mela kbir ħafna. Mela gedduma goff, imniħira kbir ukoll li f'wiċċa jagħmlilha żina li jżejnilha wiċċa u dik il-ħebra smagħtuha tirrifletti il-preżenza tal-għajn li naturalment ma setgħetx kienet fil-bidu imma l-awtur tfixkel qed ilissen il-għajn u għall-mument tfixkel ma jafx fejn ħajpoġġih u poġġiha fil-bidu tal-kelma. Dan huwa l-aħħar slide u mbagħad niġu għad-diskussjoni. Dialogu ta' De Soldanis mhuwiex l-aħħar slide fil-fatt. Fuq il-letteratura l-aħħar wieħed, dialogu ta' De Soldanis li kiteb 8. De Soldanis kien mhux l-aqwa studjus tal-Malti għax ma kienx jaf jikteb il-Malti skont regoli bażiċi. Ma għarafx l-erq, għasab wara kemm għara fil-forum. Jiġifieri ma ndunax illi ċfuf nikdbuha bħal xtut, bħal qlub.
1, 2 u twila 3 m'għandunax bihom. Imma jekk ma kienx l-akbar studjus tal-Malti, kien l-akbar marketing officer tal-Malti, tant xandar fuq il-Malti, tant ippubblika, tant kiteb itri, li fl-Ewropa kull min sema bil-Malti kien bis-saħħa tiegħu biss. U dan kellu teorija li l-Malti jekk inti Taljan, jekk inti Franċiż, jaqbillek tistudjah għax il-Malti huwa l-lingwa tal-Feniċi tal-qedem u dak iż-żmien kienet moda ħafna li n-nies jippruvaw jiddeċifraw il-monumenti il-qodma. U allura l-Malti skontu setgħu jiġu bżonnu. Dan de Soldanis kellu idea sabiħa ħafna li nsibuha mitlufa warajh. Kellu l-idea sabiħa li l-Malti tagħna l-koll. Da Soldanis qed jitkellem fuq il-lingwa. Meta ġie dialogi minn 8, 7 fuq il-Maltin tal-irħula. Kaċċaturi, bdiewa, nisa li jaħdmu il-bitzilla. Wieħed fuq in-nisa tal-klassi l-għolja, jiġifieri għalih is-soċjetà Maltija kienet tinkludi lil kulħadd f'dan is-sens tagħna l-koll. Din ħaġa narawha nieqsa mill-filologi u lingwisti kollha li ġew warajh għax jiffokaw fuq il-Malti tal-irħula b'mod esklużiv. Dan huwa dialogu fuq iż-żwieġ ta' wieħed bidwi. Fih de Soldanis jurina it-tħassib tal-missier li qegħdin jippruvaw joħdbu lil-bintu u iż-żewġ tirġiel illi jixtiequ jiżżewġuha min jħobb jixrob l-inbit, min huwa xi ftit għażien. Allura din jitkellmu bejn tnejn, x'jagħmlu dawn l-ożżieb? U l-missier wieġeb hekk. Il-Malti jgħiduli li hu fuq qaddu. X'nafux minn dawk li minn ħanut jidħol u minn ieħor joħroġ. Interessanti minn ieħor joħroġ hux. Illum kieku ngħidu xiex. Min ieħor joħroġ. Li kien jiġri huwa li ieħor tibda bil-vokali, ieħor, bħalma tibda bil-vokali l-kelma Alla, u minn quddiem kelma li tibda b'vokali taqala l-qita tikka għalhekk ngħidu mnalla. Mnalla hija l-unika kelma fossila ta' din id-drawwa grammatikali qadima. U min ieħor joħroġ. Illum l-inbit u l-logħob tal-karti kulħadd jafhom. Ma rrid kieku li teħel lama ma jgħidx labi, araw il-preżenza tal-għajn. Arawha, ma jgħidx labi, ma rrid kieku li teħel il-kelma, li teħel lama laqab. Wieħed li jilab. U lama xi xarrab. Wieħed li jixrob sakranazz. Għaliex ħwejġi il-ġid tiegħi, id-dota ħwejġi imorru fil-ħala. Dak ta' hawn l-awċi imbagħad intu jiena nafuh. Għażeb għadu żagħżugħ. Li ma kienx joħob id-dverna fejn fiha kultant jilgħab il-morra dik il-logħba li toħroġ is-swaba. U tara laqqas naf nilagħba, ma nafx. Laqqas naf kif tiġi. Imma joħorġu swaba. Għandna kwadru, inċiżjoni propjament ta' Francesco Zimelli fuq ġiex Baħrin ma' ġenb Xprunara jilagħbu il-morra, magħruf ħafna. Medan kienu jilagħbu fid-dverna il-morra jew għat-tin jew għall-inbit. U li ma kienx wisq drabi jagħmel lejlu naru u li ma kienx wisq drabi idum biex jidħol ġewwa. Kieku minix naħseb, kieku ma ninkwetax. Lienna dan id-dialogu jinteressana minħabba l-preżenza araw ftit ta' kemm hija rari llum
minħabba, anzi mhux rari illum impossibbli. Impossibbli li tpoġġi żewġ għajnijiet fejn xulxin. Impossibbli. Laqqab. U l-prietki. Il-prietki bħal letteratura jagħtuna ħafna indikazzjoni ta' dawn il-ħsejjes. Kapaċi naqraw dil-prietka ta' Patri Fidil bil-belt, dak hu Patri Fidil, Kapuċċin, kien qisu Don Viktor Grek. Don Viktor Grek, jekk ngħidilkom Don Viktor Grek x'tgħiduli fuq u tgħiduli, ħafna minnkom li jiftakru jgħiduli ma kontx nitlef l-eżerċizzji tar-randan. U hekk kien Patri Fidil. Malta kollha kienet tmur biħġara tisimgħu tantu veru li fi żmien il-Franċiżi meta kien hemm ir-rewwixta, il-Gwarniġġun Franċiż talab lil Patri Fidil biex jipprova jikkalma lin-nies tal-kampanja. Mela ħanaqraw din il-prietka manuskretta u kull fejn għandek kaxxa ħamra, għandek il-konsonanti għajn. U waraw Patri Fidil kemm barra il-pastorali kien ukoll sensittiv għal-lingwa. Jien għandi 700 sena sakemm xi ħadd jien ħadd ieħor flimkien kull min jixtieq. Sakemm xi ħadd jagħmel studju fuq Patri Fidil bħala kontributur ieħor tal-ilsien Malti. Araw għala. Dan qed jagħmel prietka l-Furjana dakinhar li daħlet il-Vara ta' San Popolju. Il-Vara ġiet mill-Belt fl-1813 u daħluha fil-Knisja wara nofsinhar kif nafu. Għax jgħidulhom il-lejla qegħdin hawnhekk meta sinjali li wara nofsinhar. Ma setax kien is-7 ta' flaxija, ma setax kien it-8 għala għax ma kienx hemm dawl elettriku. Okay? Mela. Pubbliku. Li miġak bidejt nitkellem li miġak? Le. Pubbliku. Li miegħek bidejt nitkellem. U miegħek nispiċċa. Inti dejjem ħabbejtna? Dejjem bġajn ħanina? Le. Dejjem bajn ħanina ħarist lejna. Issa għamel magna? Le. Issa għamel magna permezz tal-immaġni tiegħek dak li għamel Alla permezz tal-arka fid-dar ta' Obed-Edom li tinfittixa fil-Google. Xerred biżżejjed abbundanza il-barka tiegħek u kif kont mezz prinċipali li nkunu uliet il-Knisja militanti għamel timpenja ruħek li nkunu fis-sema, eccetera. Għaliex niddeskrivi lil Patri Fidil bħala awtur li jħobb il-Malti, awtur li sensittiv għal-Malti. Għaliex dana ivvinta itra. Ta' bilħaq kien qed jikteb kitba privata, ma kellux f'rasu illi din il-prietka xi ħadd għad jippubblika. Saru 5 teżijiet, 4 teżijiet l-Università fuq Patri Fidil. Għax hemm ħafna prietki f'posti differenti u qegħdin niġbruhom. Li interessana lilna li meta ġie għal konsonanti għajn hu ħoloq disinn ġdid. G bit-tikka fuqha. Illum kombinazzjoni nużawha għal ħosta ġe. Imma il-fatt illi Patri Fidil ħareġ barra minn triqtu biex jirrappreżenta dan il-ħoss jurina l-ewwel net li dan il-ħoss kien jitlissen, kien fonema. It-tieni li Patri Fidil kien attent tal-kitba bil-Malti. Iktar u iktar għaliex ma kienx kittieba tal-istess żmien illi għażlu l-istess itra. Din hija skoperta ġdida li saret għand il-Kapuċċini l-Furjana. Patri Fidil kien Kapuċċin imma din mhijiex mill-istess id, anka bħala sistema alfabetika hija kompletament differenti, imma hija mhux interessanti, imma
interessantissima. Għandna predikatur kapuċin anonimu li ħallilna 3 pritki, waħda tinsab il-Furjana, 2 jinsabu fl-arkivju tal-Università u fi 3 pritki naqraw itri imħaltin. Alfabet Latin ma itra waħda Arbija. Għandna l-ewwel kolonna reġġaw kif nikdbu għallum, l-oħra kif jiktiba il-predikatur bl-aħmar. Mibgħut li hu ma kienx jgħid mibgħut u kien jgħid mibqut, għalhekk il-qu għandha dak l-aċċent fuqha. Għalhekk triet jgħidlu qatt rada tiegħu u jarraf. Fil-fattu laqas ma jgħid jarraf u jgħid ijarraf. Araw ftit. Kull fin għandkom kaxxa ħamra. Reġġaw ir-ruħ fi qlubkom. Issa anke din illum ma għadniex ngħiduha. Illum ngħidu reġġaw ir-ruħ f'qalbkom. Araw il-lingwa kemm tinbidel. L-antiki jagħmlulek il-plural ta' qalb, qlub ta'kom. Aħna jekk ngħidu aħseb għal-ras ta'kom kollha, aħsbu għal-raskom ngħidu, l-antiki kun jgħidu aħsbu għal-rjuskom. Illum ngħidu moħħkom hemm, jiġifieri il-moħħ ta'kom żommuh ikkonċentrat. Moħħkom hemm, l-antiki kun jgħidu imħuħkom hemm. Mela, reġġaw ir-ruħ fi qlubkom o appassjonati ta' Filippu. Għax din hija pritka, ħażebux ġie San Filip. U dan il-predikatur dejjem jgħidlu mhux Filippu, mhux Filip, le, Filippu. Għad qalbu il-profeta Ġona mibgħut f'Ninive. Għalhekk ħarab fil-belt ta' Tarsu. Tarsu dik mhux Tarja, dik hija Tarsu, long S. Sew, Tarsu. Ġeremija mibgħut jippredika lill-popolazzjoni jew lill-poplu midneb imqassra l-pop. Il-lingwa tal-SMS it-taqsir kien diġà jeżisti għax il-karta kienet tiswa l-flus. Il-linka wkoll bħalma sa ftit ilu l-SMS kien jiswa iktar flus mill-lum. Illum bil-kuntratt jiġi kollox bxejn. Lill-poplu midneb tant triet. Mela, Ġeremija mibgħut jippredika lill-poplu midneb tant triet qabdu r-roda li nħtieġ li Alla jidhirlu, jikkonfortah u jgħidlu u qiegħda bil-Latin. San Filippu għad li kien fost poplu jew popolu ma nafux kif kienu jgħiduha. Fost poplu idolatra u fost leġjonijiet tad-demonji vuċi ta' rada jarfa l-leħen tiegħu. Anka jarfa dik il-vokalizzazzjoni tal-qam tismaħħa aktar xfawdex, forsi f'xi irħula. Imma jiena nimmaġina li f'ħafna mill-irħula u blittana ngħidu jerfa illum il-ġurnata. Jarfa l-leħen tiegħu u jibda l-opera tas-sema. Jibda ta' vera apostolu, jerġa' jqassar il-kelma bħal tal-SMS, jibda ta' vera apostolu, għandek app u għandek lu fl-aħħar. Apostolu. Jarraf l-unità u t-trinità ta' veru Alla, eccetera, eccetera. Jekk isaqsuni li ma jili sbaħ pretka biex tistudja il-Malti jew biex tistudja dan is-sens qodma, naħseb li din tal-1760 minn Borla. Aħna ma għedniex li Patri Fidel biex jirrappreżenta l-ħoss tal-qajn iħasses ġe bit-tikka fuqha. Hawnhekk għandna predikatur differenti li l-ħoss tal-ħe u l-ħoss tal-akka għax kienu qrib ħafna ta' xulxin jirrappreżentah blitra X. U jiena li l-onura għandi li ninsiċ il-kuruna tal-lawdi tagħha
ma nsibx argumenti iżjed propju biex infaħħar il-qudusija tagħha li nurijilkom ħurbiena taħrab. Biex tifmuha verament erojka. Ħurbiena ma' mnejn? Minn darħa? Minn pajjiżha? Minn qrabatha? U ftit kont inħid jekk inedilkom minnha nfisħa. Ma fejn imbagħad hija tmur tagħmmar, tix u tmut. Hawnhekk qegħdin naraw predikaturi li ma setawx jistudjaw il-Malti għax ma kienx fis-sillabu tal-iskejjel ta' dik il-ħabta. Li b'mod inġenjuż jirrappreżentaw ħsejjes li ma kontx isibhom fit-Taljan u fil-Latin il-lingwi dominanti ta' dik il-ħabta. Din ukoll sabiħa. Dina tfakkarna fid-dialogu ta' De Soldanis li jurina għajn doppja li kienet possibbli meta De Soldanis jgħid laqab u xarrab. Laqab, labi. Araw di l-pritka differenti. Umiljati jissa nitolbuk il-maħfra minn dak it-tron tal-ħniena. Ftakar li ir-raqajja u l-maġi li ġew jaduraw battom qaddisin mill-preżenza tiegħek imweldin minn ġdid għas-sema. Minn ġdid meta tarawha miktuba blenne minn ġdid seklu 18 jew qabel. Minn żmien l-Ingliżi, mhux minħabba l-Ingliżi, imma kombinazzjoni biss, minn żmien l-Ingliżi lahom il-perjodu l-Islaw tibdew tarawha mill-ġdid. Interessanti l-kelma raqajja. Raqajja miktuba hekk tajjeb ħafna, bħalma tikteb mexxejja, arrejja, bennejja, għandek it-tielet konsonanti dgħajfa. Suppost inkbuha għajn doppja. Meta l-għajn ma baqgħetx titlisen, tlifna ħossa naturalment u nbidlu r-regoli. U llum il-ġurnata tinxtorob waħda minnhom u rajja nikdbuha b'dak il-mod. Dina kienet l-aħħar slide li kelli għalikom, jekk għandkom xi kummenti, nieħu biex nipprova nweġibhom. Jien nisma' xejn jiena. Olvin, kemm ngħidlek li San Filippo għadha tintuża ħafna li isla San Filippo ngħidu hemm kunvent u ma ngħidux ta' San Filippo jew Lippo ta' San Filippo. Proset. Taf xi tiġri hemmhekk dwejn u ġbera l-vokali qasira tal-Malti bħal politika tiġi politika. Imma ma kontx naf li interessanti għax billi jipriedka ħażebbuġ ma jfissirx li kien minn ħażebbuġ. U x'vera, fil-fatt il-predikaturi anonimi insibu min huma għax aħna l-università nagħmlu bħal tal-mafja, bħal l-antimafja. We follow the money. Il-predikatur kien jitħallas. U wara l-priedka jagħtik il-parroċċi fejn ikun ippriedka. U jekk tkun priedka fuq San Filippo, aħna nkunu nafu il-ġurnata tal-qaddis. U jekk jgħidi saret każal żebbuġ, infittxu l-libro dei konti, il-kontijiet, l-accounts, għax meta inti ġġib assis kapuċċin minn barra ħadħallsu. Jista' jkun, u dan huwa l-każ ta' Patri Fidel, illi ismu ma jidher fuq l-ebda priedka. Imma mbagħad tmur tfittex il-kontijiet u tajt Patri Fidel mill-Belt ġie priedka l-qudiesa fil-għaxija u fil-priedka jkollok miktub il-lejla. Iddedikata lit-tali patrun sewa, u mbagħad l-istess priedka ssiba rreċtata fuq medda ta' 10 snin f'xi 5 postijiet oħra u tarġa' tikkonferma li dik il-priedka raġa' priedka l-istess predikatur. Nafu li kellna priedki kerrejja. Tafu x'inhi priedki kerrejja? Tant kienu jkunu żbieħ li kienu jikruhom. Illum tixtri ktieb inti. Jew il-marċi kerrejja jinkrew. Il-marċi jinkrew.
Ma konċ naqlu. Jinkera minn gazin għal gazin biex jekk jiena pereżempju il-marċ huwa tal-gazin tiegħi. Dwayne, jekk kieku tal-gazin, jekk il-marċ ikun ta' gazin, biex idoqqu gazin ieħor, Irid iħallas ċertu ammont ta' flus għalija. Qed jitkellem, hux vera, hux hekk, hux hekk. Iva. Biex almenu se fenna fienek tisir go. Titħallas. Ir-royalties. Eżatt. Tipo il-copyright, inti kollok dik il-copyright, imbagħad ikun jistgħu jixtruhom, jużawhom banet oħra bil-flus. Prosit. Grazzi l-kulħadd. Li xtaqt inżid ma nafx Olvin, inti taf bija, minn personaġġ li kont studjajt jien dwaru, kien uża l-istess simbolu għall-lajn u għar-rajn. Kellu dik li seżżet għall-lajn u mbagħad għar-rajn kien ħossa wkoll, kien juża l-eżżet biex niftehmu bit-tikka fuqha. U min kien dak? Dak kien Cannolo. Eżatt, Lea, Giuseppe. Il-problema ta' Cannolo, Giuseppe Cannolo, Malti, ta' kien isinni skieken għamel żmien il-sir barbarija illum l-Afrika ta' fuq. Il-problema ta' Cannolo li ma tistax toqgħod fuq u għaliex. U din hija l-ironija tal-ħaġa. Cannolo kien qisu intom, jekk intom li tgħidu li ħaġa, jiena niċċekkja. Anke l-Dwayne, imma nafdax il-Dwayne, għala. Għax meta tkun sensittiv għal-lingwa, meta tkun tħobba, u fuq kollox meta tkun studjajta, sewa, hemm tendenza li kultant tikkoreġi lilek innifsek. Jiena naqbadni kemm il-darba, inkun se ngħid jaqraħħa, in-natural joħroġ in-naturatu, u ngħid jaqra għax ikolli l-udjenz, inkun se ngħid tuni ċans. U nikkorreġi li l-nifsi mill-ewwel għatuni ċans, it-tnejn tajbin, imma drajt li biex in-nies ma jgħodux jagħmlu lil brejkijiet, ħammur għalajnhom għal kollox biex ma jwaqfunix. U mbagħad jekk inkun drajthom u drawni, u mbagħad nintreħa. Biss nies bħal Giuseppe Cannolo, nies bħal Dwayne, Lawrence, Nadine, Vassalli, daw kollha rridu noqogħdu attenti minnhom. Għaliex meta huma jikbu bil-Malti huma sensittivi għall-erb. Mhux de soldanis li ma kienx jaf Arbi. Salib jiktibha bil-P fl-aħħar. Imma b'salibek u l-mewt tiegħek salibek jiktibha bil-B. Jiena meta nara l-inkonsistenza, meta nara l-iżbalji, inserraħ rasi li min qed jikteb qiegħed jirrifletti il-pronunzja vera. Dak li apparentement huwa difett, fil-fatt huwa garanzija tal-materjal bnin li qed joffrili. Mela n-nies li studjaw l-Arbi, in-nies li jgħixu l-Afrika ta' fuq, in-nies li studjaw taħt xi professur, dawk nibżgħu minnhom. Fil-fatt, min introduċa il-Malti safi f'Malta. L-idea li għandek żewġ kelmiet għandhom l-istess valur it-tnejn li huma imma waħda tajba u l-oħra ħażina. Min għamilha di? Vassalli. Li kien jaf l-Arbi u għal il-Malti u għal sinsemietiku mela kwaġġi mit-Taljan aqta l-rasa u barra. U bqajna sa ċertu punt għaddejjin biha dil-ħaġa u ġvera. Il-bieraħ kont qed nisma' television u waħda qalet il-kelma televiżjoni flok television. Qalet fuq l-istazzjon tat-televiżjoni tagħna jien ma naf l-ebda Malti li meta jitkellem fid-dar tiegħu jgħid fuq l-istazzjon tat-televiżjoni ma naf lil ħadd. U allura meta n-nies ikunu sensittivi b'dan il-mod, noqgħod ftit attent minnhom, biss meta jkolli predikatur illi jikteb bl-inkonsistenzi kollha, hemmhekk inserraħ rasi u nibda nixxala. Olvin, kieku jiġi student barrani tal-Malti, jew student tas-sekondarja, u jgħidi l-lajn ma tinstamax, għalfejn noqgħod inħabber rasi fuqha. Għax ħafna drabi ma tinstamax, u hekk jgħidulna, sewwa ġieli jgħidulna naħseb ġieli.
Inti kieku xi twieġbu? Jiena nwieġbu l-lingwi kollha tad-dinja ma jinkidbux skont il-pronunzja attwali, intuhom mill-Ingliż. Love, prove, by Jove. Kollha jinkidbu OVE, issibhom fil-vers ta' Romeo u Giulietta. U ma jirrimawx illum. Imma fi żmien Shakespeare għalhekk niżżilhom tlieta li huma f'Romeo u Giulietta għalhekk my love to prove by Jove. Hum mill-Ingliż l-OUGH, enough, although. Hum il-Franċiż, kull fejn il-Latin kellu esse. Il-Franċiż jagħmilek o biċ-ċirkunfless bil-kappell taċ-Ċiniżi. Sewwa? Jiġifieri il-lingwi huma kollha hekk. It-Taljan sa ftit ilu kellu l-H fuq quddiem, uomo kien jiktibha bil-H. U t-Taljan sa ftit ilu plural ta' studio, studi, kien jiktibha I u I. U qabel kien jikteb I lunga J. Jiġifieri il-lingwi jibdlu l-ortografija kull meta ssir riforma ortografika bħal mamlu l-Maltin dal-aħħar bid-deċiżjonijiet. 1, 2, dik hija normali. Il-Franċiżi aħna nagħtu xi 8 snin skadenza biex tidħol ir-regola ġdida. Il-Franċiżi taw xi 20 sena u leħqu nsew li jagħmluha. U għaddew l-20 sena u għamlu terremot għax qalu jekk għandkom tibdluha mhux tippreparaw l-20 sena ilu ħadd m'għamilha il-bidla sewwa. Il-bidliet isiru għax dejjem għandek it-tensjoni inti bejn il-mod attwali kif titkellem u l-ortografija li tirrifletti l-mod antik, jiġifieri fl-Ingliż għandek jekk hawn lingwa diffiċli biex tiktibha. Minħabba id-bejt bejn il-pronunzja attwali u l-ortografija l-Ingliż. L-Ingliż bil-lejl huwa night. U kavallier dak ir-raġel fuq iż-żiemel huwa night. Imma waħda bil-KN u l-oħra bl-N. Dak l-istudent tas-sekondarja ġieli jistaqsina. Il-Malti għandu lajnu l-akka il-għala se niktibhom. U ħansaqsi li tal-Ingliż il-għala night dak ir-raġel fuq iż-żiemel mhux se nikbu bħal bil-lejl. Ma jistaqsijiex fuq l-Ingliż u raġuni hija waħda. Għax il-lingwi għandhomx l-istess xorti. Il-lingwi għandhom prestiġju differenti. U l-Malti mhuwiex prestiġjuż, prestiġjuż bejnietna nħobbu l-Malti, niltaqgħu, għandna għaqda. Imma nisem barra, aħna ftit sfortunati. L-ewwel l-Ingliż. L-Ingliż huwa lingwa ta' imperu, mhux minn dejjem kien prestiġjuż. Fil-Medjuevu l-Ingliżi nobli kien jitkellmu bil-Franċiż u kien jgħidu għax bl-Ingliż sa Dover tasal. Kif ngħidu l-Maltin bil-Malti tasal sal-Porti l-Kbir. L-istess diskors dak. It-Taljan marbut ħafna mal-Latin minn għandu l-prestiġju. Il-Franċiż marbut mal-Imperu u mal-Latin. Ma' rivoluzzjoni politika, pa' rivoluzzjoni Franċiża, mela għandhom prestiġju. Il-Malti. Il-Malti huwa storikament dialett Arbi li normalment nassoċjawh mal-Missilmin. Imma aħna kulturalment Ewropej biex ma ngħidx ukoll reliġjożament, anzi bil-magħlub. Ħafna minna reliġjożament huma insara. Min ma jmurx il-qudies il-ħadd għandu kultura nisranija xorta waħda. Li normalment ma torbotix mal-Arbi, jiġifieri aħna tal-Malti għandna kollox kontrina. U fil-fatt il-Malti għal snin sħaħ kien jintuża bħala dialettu. Tisimgħu fuq ir-radju imma ma tantx taraħ miktub. Titkellmu l-ħin kollu imma meta tiġi biex tikdbuh tagħleb għall-Ingliż. Jiġifieri il-Malti mhux bħall-Ingliż għalhekk student barrani id-domanda jagħmilha lil tal-Malti u mhux lil tal-Ingliż. Veru wkoll illi daqskemm qed isir investiment issa fil-Malti mindu dħalna fl-Ewropa, fl-Unjoni Ewropea, qatt ma sar qabel. Jiġifieri llum għandek tradutturi
li kull sena jagħmlulek 10,000,000 paġna, all right? Idaħluha direttament fil-computer, jafu l-Malti tajjeb ħafna, jitimgħuh fis-sistema u llum inti jekk inti għalliem, jekk inti ħaddim ta' ċivil jew student universitarju, għandek il-jeddijiet kollha biex kidba bl-Ingliż, bil-Franċiż, bit-Taljan, titmaħħa fil-computer u toħroġlok bil-Malti idjomatiku. Jisaru progressi, biz daw Lawrence, daw il-progressi, mhux ħajqumu l-Maltin għada u jirrikonoxxuhom bil-mod il-mod. Imma m'għandniex naqtaw qalbna. M'għandniex naqtaw qalbna, ġifieri l-investiment li qed isir fil-Malti huwa kbir u ġej minn istituzzjonijiet differenti. Għantikom eżempju, wieħed nieqaf fuq dal-punt. Għal 50 sena l-Università kellha student wieħed biss tal-PhD jew bil-PhD kien jismu Giuseppe Aquilina. Illum għandna student ġdid kull sena. Mela f'50 sena fi żmien Aquilina bqajna b'wieħed. Fi żmienna ħajkonna 50. Jiġifieri m'għandniex naqtaw qalbna. Ma nafx hawn xi ħadd ieħor forsi qed jistaqsi l-Olvin xi ħaġa. Okej, mela grazzi Olvin. Xejn, jiena nawgura l-laqda tal-għalliema li jżomm ir-ritmu għax għandna bżonna, anki għaliex kultant nibdaw nimmiraw fil-baxx Lawrence u jinqalgħu okkażjonijiet ta' deb li ngħidu kieku għandna data l-għalliema. Naħseb li jrid isir sforz biex nieħdu ħsieb lill-għalliema. Qed nitkellem anke issa għad-Dipartiment tal-Malti fl-Università sewwa, forsi nkabru ftit iċ-ċirku, naraw li r-riċerka li ssir tkun relevanti, naraw nistgħux naqsmu aktar riżorsi, forsi anke ninvestu fir-riżorsi biex l-għalliema jsibuhom lesti. M'għandniex għalfejn aħna l-għalliema tal-Malti kull darba rridu nagħmlu riżorsi aħna minn ġdid. Għax suġġetti oħra ma jsirux hekk. Suġġetti oħra jiena tajjeb f'xi qasam, nagħmel karta bin-noti fuq dak il-qasam u l-bqija nsib ta' sħabi. Da jistgħu jikkonfermaw sħabi tal-kumitat dan wieħed mill-ħolmiet tagħna li qegħdin fil-proċess li nibdew, ġifieri bil-mod. Nimmiraw fil-baxx, Lawrence, ma nix għalfejn nippruvaw nibbilgħu id-dinja. Naraw min għandu rieda tajba li jibda u n-nies għandha ħabta kif taraf min iridilha l-ġid u tikkollabora. Jiġifieri nippruvaw, aħna jekk nistgħu ngħinu. Grazzi. John Paul fidejk? Jifhem, l-ewwel grazzi Olvin. Jiena sempliċiment biex inħeġġeġ lin-nies jidħlu membri fl-għaqda. Issa anke Lawrence u x'hekk aħna nibatulhom email bil-formula l-aħjar ta' kull min applika jirċievi email bil-formula ta' ħalli min irid japplika jistgħu japplikaw għalliema anke għalliema arterati, jiġifieri tal-Malti, u anke studenti li qegħdin jistudjaw għall-għalliema. Diġà għandna numru mhux ħażin biex inkomplu nżidu il-membri tagħna. Iktar mill-miżata, għax il-miżata mhix xejn fis-sens iktar mill-miżata li l-kumitat ikun jaf li warajh ammont ta' membri jagħmillu ħafna kuraġġ bħal f'kull għaqda f'kull soċjetà. Għamilna sentejn nippruvaw bid-diffikultajiet kollha li nqalgħu nibnu pedament u issa ġveri naħseb li l-estejnieh dak. Ħanibdew insaqfu issa. Issa nibnu fuq. Mal-membri huma naħseb ix-xewka tad-dar. Ekku, ġifieri nippruvaw nagħmlu sforz bejnietna biex nidħlu membri. Grazzi nies.